shorts pod jitlaq minn Mark. nil maħna fit-tini podcast Short Pods. Nir-ingrazzjak tal-liġejt. mun il-followers li jat Kif s lek, Mark, l-ideja jgħja li n-waslu daċħej vuċi ta' komuni, iġveri dakwa l-ambjent li l lokna biex aħna namlu dawn il-short post, pero inti fl mill aħħar u inti ċittadin komuni pal-ħattijħor. Forse daqxie iktar sirt marruf b'dak il-xoll li tamel, issa niskalmu daqxie idwaru waru kol. nibda għalli xindin set jaraw għawnek il-laħam fuq il-mejda, dak u l ma maċxu satiriku li ħajam mark Ta' id daqxie minn b'diet mark u daqxie kontenut forsi. Mela, fuq stand-up comedy, meta kont għadni zaħid, kont nara il-Dave Ellen, an Irish stand-up comedian. U warxie raġunet, nitkallu ma tkallu snin. Dan dem impressionani. U bħajt, jisni interessat, dil bieċa xħol, parallella ma ħafna f-fajt li għamil tħiġi. Nidaj jem xtaqt ni namel din stand-up comedy. Um, niftakar konta minn zmin um, kellargo South of Miami. Kelli chances jisna met Ma kienx ġida li stand-up comedian. <laughs> And uh, kienet feeling vera tajba, dan kien back in 1996. Xej şey out of this world, nofsi għakordax, pala program. Right. Emma, um, uh, it was an experience. Uh, Reċentament, din nem kienet il-bucket list u oh, um, kienem man minn uh, kritikano għalli

nitkellem għan nibda fuq dak il-punti. Għan kun onest, memx sensitivita fi għadi ġivjek, kun hemm xie snowflake, aħjar ma jġiġ. l morali bċaħġa oħra jo whatever jien għan straight fuq l-veritajiet, n-naddu minnom għal-dejlu biz, s-kur ħat jiprofa jiknisom taħt il-tapi. Għad kun fuq politiċi jew in ġenerali? Għad kun fuq politika, religjon, l-ħajja tal-lum, l-apatija li għanna li ħafna f l-inkompetenza ta' xabba ministri u l-inkompetenza ta' l-oppozizjoni, ma ta' ta' kaxen ministri u jiso oh, oh, għatma jisilxie. Prejt don't... korrenti. Naxsepp Naxsabu għaffajt personaliti għajd għan najdom biex li nifsi għan iktar minn kollox biex nuri n-nisti jisem, jess, tista' t-tħabbi k-nifsi għan. kullħat bil-ħajta f-sormu. U kullħat għanna jirida, u kullħat għanna jisu granalla, u kullħat jiprofa għanna jikun, fil-verita' u all the same. Now what I'm going to put

It's like they try to put themselves in a, in a, highlighted situation. Is a kula ħattir dawk il-15 seconds of xeħdura. Tkun, eh? Fame. Fame. Femt? Mentri fil-verita, metta tindun anka kif jikkommentaw. Jikkommentaw bla bazi. Nies li jaraw, jaraw l-istampa tal oġġett u jikkonkludu fuq dik l-istampa. Ma jikunux raw l-ħabbarijiet kolla, and they konkludu. So, bazikament, yes.

Mid-diskursa ta' tana li jr liberta. So xow un-nifizħa tkun da' xej relatata Ovvijament, ta' jmin, di mandu konta' jgħat n-tkellim fuqa, muxax ħat pari li għaj kolli xil-liberi ġaħġa, xendi kollok liberi ma ta' jinti t-tikdeb fuq xaħġa. Għan waqfagħda xejk, forzi sem minna il-liġi għax jinti nafli tħalt fi jassa maħabbar ħatam il-stand-up committee fejt il-limitak, jek kem xaħġi il-limitak. Recently kienet ħarġet daħna li fuq satirika, memx. Resezzjoni. Il-bit xoħli satirika. Ġifirin kħajn neja gbik, mux ħanajt li jinti għandek rasa kbira, jow għednejka għanna li nista najda. Emma mux ħan ħamġek li najt ismat tali għamel tali tali li Fake news, eżempju. Fake news, tista tamela ġifirin t-tkellem politiku u tajt dan jennaf dan il-ministru mar mal l-mara ministru liħor eżempju, ma nafx tqalx fija ta' jew dan ma jektis, ovjament, mi ħaġa xaħġa responsabli u rispettu za' ma le, <laughs> yeah. jek tittuħu um, um, stand-up comedy mod like li tiġi literalment dalla biberkitajt mod satiriku xorta tistaħ li sa' xivja xinti jisma, di satira kiena da' nejk niftakar me ta' kien kiteb il il-play uh, meta uh, kien kiteb erba' drammi u reste kalleja. He invented things about effemini and uh, it's like it was combined with this situation. Dak izmin żmien nifhimni hemm bħala kitba kienet vera intelligenti, imma ħatma ma satira behind the story. Kienet ħaġa fil-matrikola u l-istess so, yes, basically, As long li matħammic il-persuna fuq xiskan li jow t-fvinta xaħġa, li xaħġa, jien per eżempju, naħseb, I, i don't feel like revealing it, ima uh, naidaw, jien, ma għan uħroġa. Għan daw, jien, meta għan itħol fil-dan, ħan uħroġ laptop użoġ mobile. I f-imma kif il-treat issa. Daw l-laptop użoġ mobile. Kif trit i f-imma, ma għal-jomim. Għan <laughs> i bqa' n-semmi għomim, daw għadumaw. għal-jom. Da għadu ma. U maħana iċċa iżjed fuq. Uh? So, bazzikament inti ħatti fem uh, dak il-laptop ta' dak il mobile ta' u exactly. dak il-mobil liħor ta' esklusiva, Mario. Yes, esklusiva, vera, zi, gwi, So, yes, I am not gonna joke about it, but everybody argues about it. O ta fu, o, zi, o, no, tabi, telef, u dak li ħad argumenta fuq u għaxa, u dak għaddu kman stabġ, dak għanna n dak għanna jidduq għadu. Zeġviri, dan u maffarir li, emma still, I'm not to mention the names, nothing, just. I let Ross, you be. Indirectly. Iso. Indirectly. Nispera ma' xeħċ partim l-istoria. Mela, il libertà tal kelma suġġet, partim il suġġett li rridu niddiskutu. diskutu Għana għara daqxie li Ewropea tajt, għaxie għab qasira. Punt numru wieħed kull persuna għanda dritt tal libertà tal-espressjoni. Dan id-dritt jinkludi l-libertà ta' opinjoni, l-libertà li tirċivi jew informazzjoni u idejat mela rintħil mill awtorità pubblika, indipendentement mill-frontieri. Issa, Jiena, kif kont konet nitkellmu ftit qabel Mark, għalkemm hawn din il-liġi u hemm il-Liġi Kostituzzjonali Kapitlu 4 li terelata magħha, però xorta nara mhux daqshekk xara jiena x'il merġajt rajta ma issa xorta għandek. Ma nafx minna naħ tiegħi. Marja, jiena rajtha daxi restrittiva u le. It's open. Kapitlu 1. Kapitlu 4. Ma nafx, ħsib opinjoni tiegħi. Mela, eħe, u.

b'dak l-ambitu. Jajdu uh, yeah, l isma nishtiq nitkellem, imma nibżda jew izgur għax jafu situazzjonijiet li bil-polit isma nti mxariddi għalli uh, rapport għammek, eżempju. Uh, jien nishtiq pala persona, għaw malta nkun persona non grata, fissens ma jkollix literalment xnaqsam ma l s sistema, konstituzjoni, and everything. Għala, l-għazam duħħaġa, kullħħaġa li għamilt jien, ma la'

kol ħatta u prezz ta' prezza la' jnuna għaj supplementa xella ħarġ ma' kienxek. Imma jisu, jisan ġenerali għan jitkellem, mux Malta. Tu bikam dependent, biex nġu dependent. Supplementi u għak il-miljon li jintaf u blad doċ, xaj minn, suppos kuk għazmu, minn niskur ħat miljonarju. That's besides the point, għax nġu fuq politika u ma' nġu nimbata r-sini, mux għax n-dajja, għabbi xasek. Imma per eżempju, l-edukazzjoni, tri ġob, tfajta kell-essi. Għal-essi sannek għanna fi klassi għandek. Erbaħt l-assis, peżan. ma nafx eżat fuq l-iskajer, jo. Ma, istajk, orajt, feħan it-tfaħu għattara, xidu ċemp l-missijera sabaħu U jitfaħħal l-assija, għadat kors, itfaħħa fuq kors. Pero per verita, biex nkunu ċari, jem bżon, vera, jina għanċertajt il-ċismu, għandim mill familja li u me l-assis. Pero mux n-nabdu s-sors, Mark. Jina kont skola. Għandi ADHD, għandi xabba s-sors. Għandi għanna naħseb mankament um, mentali. Malija, ferrokna. Għandi bżon nil si? Malija ferrokna, la, da ma jiexekum Malija ferrokna, jiprofi ma ħijar. Essek Malija għanna waqt li għet jikteb komponiment, jarro dubbina, jibqa ħazi id Ma ADHD. Slow coach. Ignorant.

government, please, fa għanna tina l-inizjattiva personali. Ma importax l inizjattiva personali ta' għana mietet. Mietet literalment. U għammu bat testat tħolli fej l-arti u najla kal fej nebmen l-arti għanda kum professjoni. Mela. Mux biex naqbiz da' suġġetti ma importax ma jimpurtax. Issa, għaparti jek, per esempio uh, il libertat tal-espressjoni, is-semmi 16 il darba fil-kidba tal-iskruttura griga kristjana, sembija Filippin, Timotiu, Ebrej, Giovanni. ġifiri, minn dejjem, kienu iġildu għal-jom daw l-affariet, ġifiri, jek naħsbu li qabel kienu xinjoranti n-nis, naħseb jina pjuttos bil -mqalup.

E għawija, jessa, jekk il-Bibbja saġġarax bil-mraq li blafajt, għallarija, kien politiku għu għarijon. Ezzat, kollu naħseb jiena, li l-liberta, mandiċ, għal-kem t-istataj dak li trit, mandiċ kun zor jow mal-edukat jow. Ikon għam minn jifqa, kien ikollin njess, per eżembi, li personal messages. Għum għandak għadż, għum għandak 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 Why don't you say it? Why don't you fucking say it? It's stajk għala tit-tuza persona bħali għanna biex inti t-għax inti tibqax jinn naħdem għal-għvern. ill għax għaddi taħt għal-għvern, inti għandek għal-ek Inti għatmu trufjan ta' sistema għax ikħetċuk. Jo xaħat ħajponta su bajk tegħek. Ġiri, in fil verità tista tajt li trid. imma kem għandek bajt tajt li trid. U di mux kustjoni għax jien forsi għanna nit-kellamu u fuq għafna f Imma jekk inti għad ma jkollu għazz li t-qommu tajt ismajn għandi parbajt. Għana sobbi. Għana għajda. Dik dik dik. Jekk inti dal-affarieta għanna għat u il-ħin kollu għanna t u t-istanna b'dinan bħali, jo, bħali naf li għax inkun king, king <laughs> <restaurant>, <laughs> Infatti, anka, naħli flakta ġviri, u għat jismawni, anka ministri, xamminni l Xa' xamminni l akmalija xin madonna mit li men. Jek kien kritikaj ċaħġa, it's not bloody personal, jekk kien l-ministru X, u jinktib ktib ċaħġa, it's. Nipalmi, Kreaj xi ħaġa fl-ħar mill-aħħar nista' niġi jien u ngħidlek hemm fil-lust. Anke fi kreazzjoni ċertu kreazzjoni ta' Malta mhumiex tollerati. Ja Malta għadna bis-sistema. Skuża naqbes. Eżatt, xorta ħan kellmu fuq. Jekk kien ħam penġi affarijiet da' xejn kif jaħseb moħħi, dark, vulgari, anna whatever. Madonna, ma diħa waħħala da, jien feħat bi fejħat waħħala. Jiena ma' mintix għalik. Sekk jien artist tal-imdina, u ta' dawn il-commissions tal-vazuni u fjuri għanna u ħafna għanna veduti bil-bahar u di' minn daw. Minni xek. Ser tajtin u fil-ħodu, najt, onestament, ta' u forsi, għanista ma' krudis. Jikrit impenġi kanser, kanser, kif mhux mux tru u stew ta', najta kankru għanna xaħġa kera xaħġek. Dik l-espressjoni nħriġta minn ġofija. Għax kella ħabib, jo whatever, li għandu kanser. Barra minn fuqna kolla.

Toġobni Id-dark, u għarilla ta' d-daqxie, jajdu sma, mela dak persona sataniku, eżempju, ma nafxie li xkellek li jajdu l-ek d normalment jajdu l għadda dat people, nismajtinu, da' għot, xe t-penġi da' xe t-messagġ. Halloween, fl-axar mill-axar, il-ġli da' bej, li najdu sma, ma nix niprovomu l-Halloween u d-għana. kelli, dik il-fasċinu li dak li wiswet ta' religjon sewda, Satanizmu, le, għamil għatmatħalt fi għum Imma l-espressioni mdalma flarti, jt dik il-tibta, ta' battajt. ta' l bta' l manjina. Iktar minn s ġurnata ma' nix nami kommisċin, s-jien. Jgħidu għajja, u s-salot, għanna, għanna,

għajti t-trit, għamlu l-trit, ma' importanix, għek dik hija fema ta' minjarani, ma' fil-verita, jess. I mean, jena u għet jen feril, kollega għatmu fil-mkien, literalment differenti fil-fafna fajt. Għet jen jgħamara, dik li kienet għaxad ditmu għoddi,

Um, ovvjament isiru biex isir profit minn fl ma x'flaħar mill-aħħar inti artist full time mhux hekk mort. Eżatt. Meta tikkompara l spiejes jiġifieri kif taħdem l-affarijiet f'Malta. L-ispejjeż sala, stands, whatever, dawl kollox. Um, Twaslek biex tagħmel profit jew li wieħed ikun qed jistenna fl-aħħar mill-aħħar ma tagħmel xejn naħseb imma mm. inti forsi daq iktar sabili tu forsi taf in-nies għandek l-esperjenzi tiegħek u, u kollox. ma fejn taħseb li imbagħad artist u um, li forsi ti prova jara, kif ħajet l-al-eskalu l-fuq. Miex ġiġi fċertu level. Jiena, s-praffarieti jiġu naturali fħed bħiċa, fi s fħed bħiċa, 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 For the simple reason, all right, it might not be the best art ever, ma' għi bħiċi s-sgħalli jien kif jahdamuħi, kif naħsepu, kif nikreja, u naħseb naħsepli t-intriga xartan jesdi għidhu, jini kolli nisperzi, illa l-la, m'il-kurċi fessi, jien għubu m'il-kurċi fessi, m'il-kurċi fessi, għadu għandegdaħ, taħraqni taħdi ħgħagħi. N-sijk 2010 19. u għadu għandhe ma bil-ġuħ marjem. Ekkin ti taħseb li tista tmur fil-lart ti għaj, is this available? Sek like, fuck you, man, is this available? 2019. Għalla ħas ma betu uġak, għax ma bil-ġuħ. Għad fuck in klet t-tfaxni, ma man, is not a bloody joke. Right. So, basikament, l-ansar ti għaj huwa, uh, yes, jek kinti t-dermina, jina għalek, naj, ħafna artisti. Mus man jgħad il-uġu l-ġobta. Għax mandiġ kastin fil-għod. Kien bħana Mario, skużani.

xwal tijaw u kollox. per eżempju, jek naqbdu l-post ta' metan għataw is siġar u kellem mis-sint bl-mas għaw whatever. Sa' fil-realtà, ti tindunaw li dak il-ritrat ma' sarġi s-sa' jew l-għada whatever, tal-għaw ġaħat u ba' għajjemxi u ġriet li l-għada s għam u marbit sapun u għet jizra l-dana. U inti kont mis minn ta' Zemel, Jeans Calvin Klein, Zarbun Panama Jack, Nuċċali Rayben u Arloċ Rolex. Li masqa s

Għad muħaj jaqaf. Eżat, eżat. Ekki t-raw nazjonalim se jaqaf, il nazjonalisti bos jaqaf il-bini, insi jaqaf, għansi, nibda nħorġu barra m'l-baj. Eżat. Bix nibdu nġu bħal Dubaj, dak il-lana, insa, għax kontratturi u l-negozju u għakolla xawek. Għawek, għakla lira, naqna lira jien, għara bibi. Eżat. Eżat, għamet. Kwan ktibtu koll li t-ġi id-dutrinat minn t-fulitek biex t-baxxi rasek u t-dependi minn xaħat li jħossu uh, omnipotenti kun ilek mejjet. X'kien il-ħsib? Um, Il-ħaġa li minn mandux is-sejt jew da fuq ma qed ngħidlek jien proset ministru, grazzi ministru kif itab aħna wara jkun daw iżbuk kollha jitkellmu fuq bniedem lil ġejtu inti tajtu paga sa boħod għal minn is whatever he says is like his god. Jina nifimha għax aw wiz il-kelmu mhux injoranza ta' hija hija il-mod kif ġew dutrinati ċerta nies. Fimt? So I do not blame the people, it's how they are brought up. Brainwashing. Sla, so, yes, Don't so, brainwashing, exactly. Mela, xtaqt nalak fuq iddiju kol. Ktib tu kol, iskit risposta, leta, u nishtiq nalak bija, għalli xanka jenna men bħalek li mux li talak ma bħanka li lek kompli fuq għawna l-ubija. Yes, iskit risposta, jina li jam, iskit risposta, risposta patetika. Jek inti għatta kajtni, jek inti għattaħseb li forsi għat xaħġa li minna liq jgħalma minna la, jiena għuċbek l-għura. So yes, mill-lina il-għiskit rispost, taħseb kon smart, il-mafja jgħazbu għandhom dina fuq il-iskit. Iskit, feħn nek xaħġa kontrik. Mux feħn għanna xaħġa, tjiddet ta' xaħġa, uħat ma jistajlu ġeji, uħat jistajlu bravo. Jina xaqt nsemmi, ovvijament. What is the word tal mafja Mario? Il-kodiġi tal silenzio. Il-kodiġi ta' silenzio. L-omerta. Mario, għalli ħedha xie uħra ma' jimportax. Għalli ħedha xie uħra għalli jek t-3 minuti nal-uħa. Libertat tal informazzjoni. Sajjina, għaw Malta, għanajt l-għazax xie l-opinjoni ti għaj fuqa. Orrejt għanna libertat tal informazzjoni. Iżan bat nara, nitħol, mela jina rritin kunna, fejna jidwet jamlu triqta u fejt l-imqabba. So what jamlu fej għandek il garax whatever studio, what you call it. jamlu tri. Um, Titħol <coughs> il-sajt tal-mepa, eżempju, u ma s-sebx il-permess. Jew, irritin kunnaf, naf, is issa xalli għalli forsi l-emmu la uġrat, għax norma jgħamot jħor. Imma, irritin kunnaf naf <coughs> il-kontrat jena. Dan, minn rebaħ il-tender, uh, il-xinumma uh, il-conditions li dan irrit iżom So, għoġi firri dajri ti l-estif izmin sentej, inkell għandu penali, bla bla bla, whatever. Per eżempju, jek naqbdu l-itri tal-knizja tal-gżira fej kinnem kas, kinnem protesti, whatever, u kienet għet id-dum, jek u jħet immur biex jitlop il-kontrat, mela jena rrit immur DOI, le, sorry, FOI id-dirli. Inti ħlajdi il-kommidi kollaw karti u dal-kommidi, Inkallaw, issir pikju mill-oppozizjoni biex ipoġġu l-karti fuq il-mejda tal-kamra. So, it's not really li l-em tal-informazzjoni għal ma tkunx fuq websajt u jnan nistan nikteb isma. Tri, bla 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 u s-sib kollox. Issa dikka eżempju wieħed. Ma tanx jintis fuq mdu laffajt, nistan eżempju wieħed ma t-sill mabba. Tarad blokka flets, blokka flets, blokka flets, blokka flets. Dajem, dajem, naqru dillal għafajt għallaw il-nar l-imqabbin, un-nar l-imqabbin, wara Santa Marija ekt iddaj bin-nar tal-imqabba, jiseg dajt b-Santa Maria. Fej, laqastriq m mi tira fi spazju zaħir tas, a, blokka, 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 ġviri da, għetni t-kelmu, asnaf mħuġunata għasnaf kifet jisprovti għaw da, blebda konsolazzjoni mal poplu maħgħatu xej, so, għazgħamil meħ, l-libertinaċ ċa. l-imqabba, inti jartis, għaw, f-fursi iċti tevolvi dak l-ambitu. L-imqabba tixtieq tara. naħseb il-problema u Malta, għan semmi għax bħannaħu l-imqabba Il-problema u Malta li jisobar me Malta, per eżempju, Kalpata, fi reġun tal-Lazio, għandhom reġun apposta fej hemm l-arti u dak li kunu l-artisti. Il-imqabba għu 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 l għu bħala